Sa Settembru li għadda, il-Gvern investa aktar minn 20 miljun euro biex ħeġġeġ lin-nies imorru għal proġetti li jħarsu il-karattri Maltin, dan permezz ta' frankar ta' taxxa jew għotjiet diretti. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa ta' qabel il-budget mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi fil-Berġa ta' Kastilja hekk kif sostna li dan sar bħala parti minn skemi li jinċentivaw ix-xiri u r-restawr ta' proprjetajiet UCA jew proprjetajiet vakanti għal numru ta' snin. Fil-fatt Dr. Abela spjega kif 18.6 miljun euro ġew ifrankati minn dawk li xtraw proprjetà f'żona ta' konservazzjoni urbana, apparti li ftit aktar minn miljun euro oħra ġew frankati mix-xerrejja ta' proprjetà li kienet ilha vakanti. Fil-laqgħa ma' tmexxija tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi, Dr. Abela aċċenna li dawn huma miżuri li l-Gvern se jibqa' jsostni b'inċentivi li jieħdu ħsieb l-ambjent ta' pajjiżna filwaqt li l-ekonomija tibqa' għaddejja b'mod b'saħħtu. Il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka li l-iżvilupp mhux neċessarjament huwa kontra l-ambjent u filwaqt li rridu nifhmu drittijiet li għandu individu, dan il-Gvern se jibqa' jinċentiva żvilupp li jagħmel sens u ta' kwalità. Il-Prim Ministru nota kif is-settur li tirrappreżenta l-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi baqa' għaddej b'saħħtu u fakkar fil-prijorità tal-Gvern li fil-budget tal-2023 tkompli tingħata stabbiltà u offruta s-sostenibilità. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Michael Stivala saħaq li d-deċiżjoni strateġika li l-Gvern jgħin fil-qasam tal-enerġija mingħajr ma anke jżid it-taxxi hija waħda tajba u biex din l-għajnuna tkun sostnuta jeħtieġ tkabbir ekonomiku frott investiment anke mis-settur privat. Stivala saħaq li s-settur privat jibqa' jħares lejn l-inċentivi u tnaqqis fil-burokrazija filwaqt li semma li l-MDA temmen ukoll fit-titjib tal-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Hawnhekk fost oħrajn semma l-qbil li l-MDA għandha li l-kumpens għall-għoli tal-ħajja għandu jingħata b'mod sħiħ ikun kemm ikun.